Kif għana ħbib nispera li tinsabu tajbin, Napoli wieħed Inter wieħed. Jew aħjar Ospina wieħed Inter wieħed. Bdejna l-logħba tajjeb, skurjajna minn dak il-korner tal-maestro Christian Eriksen. Imma imbagħad sibna żewġ ħitan. Ospina illi l-lum għamil logħba kbira ħafna u li fil-fema tiegħi tellifna diversi ċansijiet ta' gowl u Koulibaly, difensur li l-lum wara biċċara għalfejn huwa wkoll wieħed mill-aqwa difensuri ċentrali illi hemm fil-panorama kalċistiku bħalissa. Qed kemm ftit fuq il-plejers tagħna, però logħba tajba għal-maestro Christian Eriksen u nispera li wara di Conte ma jerġax jitħajjar jitfa' fuq il-bank tas sostituti. Post Eriksen huwa wara l-ponot u jrid jilgħab hemmhekk. Brozovic fl-opinjoni tiegħi kellu logħba tajba wkoll. Kandreva ma tantx kont ħebi bih onestament. Għalkemm tali seta iddiżappuntani ftit. Lautaro Martinez naħseb mentalment l-aħwa diġà qiegħed Spanja. Nispera li jekk għandhom ħalsu dik is-somma ta' 110 miljun euro l-Barcellona jaqbdu jħallsu għaliex Lautaro llum kien letteralment wieqaf. Lukaku sfortunatament kien ikkanċellat minn Koulibaly llum. De Vrij kellu wirja mhux ħażin. Ma insomma, overall naħseb illi dak li stajna għamilnieh. Oġobna ħafna wkoll Sanchez li malli daħal mill-ewwel wera illi rrid. Sibna l-Ospina li beda jagħmel xeba mirakli fil-partita li ċaħduna mill-opportunità li niskurjaw it-tieni gowl. X'tista' tgħid iżjed? Hija ma tantx għandix nirrekrimina lill plejers tagħna llum għamilna l-istajna paċenzja ma ddejniex il-kwalifikazzjoni Armenija f'San Siro meta tlifna u labna logħba diżappuntanti ħafna fl-ewwel leg. Issa importanti illi nifoka fuq il-kampjonat. Inter Sampdoria tkun l-ewwel logħba bħallum ġimgħa u fuq kollox illi nfittxu nġibu dawk il-punti li għandna bżonn biex nikkwalifikaw għal UEFA Champions League li imiss rigward il-gowl li qlajna mingħand Napoli tajb ngħidu wkoll li qabduna fuq kontra-attakk. Il-famuż espressjoni gol mankato gol subito naħseb illi affettwat ukoll dak kollu li ġara fl-azzjoni tal-gol ta' Napoli għaliex l-ewwel tlifna dak il-corner u minn dak il-corner qabduna kontra-attakk fejn Mertens u mbagħad skurja l-gowl li permezz tiegħu in-Napolitani kkwalifikaw għall-finali kontra Juventus. Naħseb illi dak li kelli ngħid għallum qedtu importanti li tibqgħu tinkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube fejn se jibda jkollna diversi kontenuti kreattivi u reazzjonijiet post-match u post-Grand Prix, klik. Inkitbu wkoll fuq l-istazzjon ta' Twitch, l-istazzjon ta' live gaming, inkitbu wkoll jekk għadkom ma ktibtux fuq l-istazzjon fuq il-paġna ta' Facebook ta' Antonello Sports Blog u kif tagħmlu dan kollu marru għardu bil-kwiet għaliex il-ħin issa diġà sar il-lejli tajb ħbieb niltaqgħu għada fid-9:30 għall-Grand Prix ta' Velocity Sports.